tibdil fl tal liġi li tirregola l-identifikazzjoni ta' persuni transgender kienet it tema ewlenija diskussa waqt konferenza tal aħbarijiet indirizzata mill ministru għad dialogu soċjali affari tal-konsumatur u libertajiet ċivili Helena Dalli. Prezenti għal din il-konferenza kienem hemm Joen Kassar, l-unika persuna transessuali f'Malta li kella tibdil fis-sess tagħha u li t-ġilet -dritti ta' drittijiet ta' għal dawn l-aħħar seba' snin. Joen Kassar għanda 31 sena u telat il fejn emmek għamlet l-operazzjoni li bitlet id-dera u s-ses taħħa. Minem Kassar talbet l-orti ċivili biex jisir tibdil fil-ċertifikat ta' twelid għal-dak femminili kif u kol għadrit li t-zzeweċ il-mahbub taħħa. Izz-dadan maġiċ għacċettat mil-orti maltijak kif il-orti tal-appell ċahded din talba Dan wassal li l-kassar sa biex l kastaxa tagħha fil-orti ta' Strasburgu, wara li gvern preċidenti appella l-bosta drabi kontra dritt taħħa li t-zewċ. din il-bidla flamenda, tat-nifs awi li l-ġowen kassar, li ila t-ġire dritti taħħa għal-dawn l ħarsning snin. Importanti ħafna importanti issa nissu nejdu li l-gvern Malti ti nisa nissa pa, eh, pal-kulmara normali li t il-ministru Helena Dalli tkelme dwar kif il-gvern se jkunet jaħdem fuq din il-bidla fil-liġi. L-emenda ta' din il-liġi ta' zwiċ il-li prezentajna il-lum ija pass f'dik il-direzzjoni il-li aħna edin naspiraw il-li ma tkunx bis din il-bidla teknika il-li edin namlu fil-liġi imma t-wassal il-messaċ il-li bżonn ta' bidla fil-kultura u l-bidla fil-kultura hija l-aktar waħda diffiċli li nġibu bidla fil-kultura fl-attitudnijiet ta'na il-kol eh, lej nis umani bħalna li għandhom kull dritt illi jiexu l-ħajja taħħom u li kollom il-protezzjoni eh, legali illi għanna aħna l-kol sa tant reazzjoni pozittiva mill-MGRM li laqat b'sodisfazzjon id-deċiżjoni li ħag gvern ġdid biex jiffaċilita il-bidliet neċessarji fil-kodiċi ċivili li għal daqstanti drittijiet fundamentali ta' persuna umana.